L-ambjent għandu jkun dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna biex il-Maltin u l-Awċin ikollhom dritt bil-fatti u mhux bil-paroli biss, dritt li jgħixu f'ambjent nadif, san u sostenibbli. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Rebecca Borch u Derin Karabot u mill-kandidat għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri. Rebecca Borch, Shadow Minister għall-Ambjent, qalet li kull ġurnata toffri opportunità biex jittieħdu deċiżjonijiet li jħallu impatt kbir kemm fuq il-preżent kif ukoll fuq il-futur ta' pajjiżna u għalhekk il-Gvern għandu jbiddel it-triq li qabad hekk kif din qed twassal għal erda ambjentali. Eżempju ta' dan huwa l-fatt li mill-2017 sal-lum tqaċċu 4,000 siġra protetta bil-liġi. Spjegat ukoll li l-awtoritajiet li suppost jieħdu ħsieb l-ambjent spiċċaw jeħlu multi kbar għax kisru liġijiet ambjentali bħal Infrastructure Malta li ġiet immultata 200,000 euro u l-Waste Surf li ġiet immultata 30,000 euro. Appellaw il-Gvern biex din il-proposta tiġi diskussa fil-Parlament u d-deputati kollha tal-Gvern jivvotaw magħna, jivvotaw favur l-ambjent. Għalhekk, għalkemm ċerta affarijiet li saru kontra l-ambjent ma jistawx issa jissewwew bħalma huma dawk il-kważi 4,000 siġra li nqalgħu minn posthom, imma l-inqas jekk dan il-Gvern jieħu into consideration il-proposta tagħna u jivvota favur il-proposta, il-Maltin u l-Awċin bil-fatti, bil-liġi ikollhom dritt li jgħixu f'ambjent nadif, san u sostenibbli. Ix-Shadow Minister Derin Karabot spjega li l-abbozz ta' liġi li preżenta l-Partit Nazzjonalista biex l-ambjent ikun dritt fundamentali ilu fuq l-iskaffa minn Ġunju li għadda u insista li issa wasal iż-żmien li l-ambjent isir priorità bil-fatti. L-ambjent, kompla jispjega Derin Karabot, hija tema li tolqot lil kulħadd hekk kif eluf ibatu minn kundizzjonijiet ta' saħħa minħabba nuqqas ta' arja nadifa, nuqqas ta' baħar nadif u nuqqas ta' ambjent rurali san. U għalhekk l-ambjent nadif għandu jkun dritt ta' kulħadd hekk kif il-liġi ta' bħalissa mhix qed tigarantixxi dan. Sfortunatament, il-ġimgħa l-oħra stess kien hemm il-Ministru tal-Ambjent illi tajt illi dan id-dritt diġà jeżisti. Le, hija gidba u qed tikdeb. U ma nistħix ngħidha, ma niddeqx ngħidha. Il għaliex il-liġi ta' bħalissa kif qiegħda bħalissa ma tistax tiġi infurzata u minn hawnhekk nisfida lill-Ministru sabiex tagħtina istanza waħda fejn wieħed seta' jieħu azzjoni u fejn ittieħdet azzjoni sabiex jiġi infurzat dan id-dritt. U qed ngħidulkom minn issa mhux se ssiba r-risposta għax ma tistax. Il-liġi kif inhi bħalissa ma tistax tiġi infurzata. Il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Norma Camilleri qalet li kull ma jmur it-traffiku qed jiżdied u għalhekk dan jagħmilha iktar diffiċli biex pajjiżna jilħaq il-miri ambjentali sal-2030. Spjegat ukoll li n-nuqqas ta' ambjent nadif jaffettwa wkoll is-saħħa mentali u n-nuqqas ta' infurzar qed ikollu effett fuq l-ekosistema ta' pajjiżna. Il-Gvern jibqa' l-entità illi ġġorr l-ikbar responsabbiltà minħabba illi huwa għandu sem ewlieni u deċisiv fit-tfassil u l-implementazzjoni ta' kull policy. Hemm ħafna affarijiet prattiċi illi jista' wieħed jissuġġerixxi, nafu pereżempju bin-nuqqas ta' risorsi illi għandhom il-kunsilli lokali u dawn għandhom jingħataw risorsi finanzjarji biex ikunu jistgħu jieħdu ħsieb u jtejbu l-ambjent anke sempliċement illi jkollok budget allokat speċifikament għall-organizzazzjoni ta' attivitajiet u avvenimenti relatati mal-ambjent biss. Marija Borch, għal Net News.